It-tmexxija tal-Università Amerikana tal-Ġordaniżi ma tridx tgħid kemm se jkollha studenti ġodda fis-sena skolastika li jmiss. Dan ġie żvelat f'rapport mill-Gazzetta Malta Today li fih intqal li raġuni mogħtija ma' tmexxija tal-Università tal-Ġordaniżi kienet li żmien biex japplikaw l-istudenti għadu ma għalaqx. Dan minkejja li skont il-website tal-Università l-ewwel ġurnata tal-iskola tibda it-tnejn u l-ewwel eżamijiet isiru f'nofs Ottubru. Il-mistoqsijiet dwar kemm din l-Università se jirnexxilha tattira studenti iqumu wara li tul is-sena skolastika li għaddiet, jiġifieri dik ta' bejn l-2017 u l-2018 kien hemm biss 23 student. Dan minkejja li l-Gvern tal-Ġordaniżi mhux biss art verġini fiż-żonqor, iżda saħansitra bini storiku fiż-żona tal-Baċir numru 1 f'Bormla. Suppost kont il-kobor tal-kampus kollu, l-Università Amerikana tal-Ġordaniżi kellha tattira madwar 4,000 student. Madankollu fl-ewwel sena skolastika irreġistraw mhux aktar minn 23. Dan il-falliment iżid ma' taħwit li fix-xhur li għaddew ħareġ fil-beraħ meta 5 akkademiċi li kienu impjegati tal-American University of Malta fetħu proċeduri fil-qorti jargumentaw li tkeċċew mill-impjieg tagħhom b'mod inġust u qalu li kienu impjegati biss mill-kumpanija bl-iskop li tikseb akkreditazzjoni aħjar.